Waqt Breakfast News fuq One, il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi tkellem dwar il-ħidma illi diġà beda jagħmel il-Gvern brabta mal-qasam tal-enerġija. Għalli mill-ewwel jew wara l-elezzjoni ġenerali diġà kien hemm interess qawwi fil-proġett ta' investiment għal teknoloġija ġdida illi taħdem bil-gass. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li diġà bdew il-workshops biex l-expression of interest tkun tista' toħroġ sax-xahar id-dieħel. Waqt Breakfast News fuq One, il-Ministru Konrad Mizzi konferma illi dan il-proġett se jkollu grupp ta' persuni iddedikati apposta li se jkunu qed jiffukaw fuqu biss. Sa dan it-tant fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi żar numru ta' entitajiet li jaqgħu taħt id-dekasteru tiegħu fejn mhux biss iltaqa' mal-kapijiet tagħhom iżda wkoll mal-ħaddiema ta' dawn l-entitajiet. Dan hekk kif gvern ġdid diġà mbarka b'ħidma biex kif jagħtul il-kampanja elettorali fl-aħħar ġimgħat iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'25% u tal-ilma b'5%. Il-Ministru Konrad Mizzi żar Malta fil-Marza fejn flaqat ma' Chairman Eżekuttiv Luigi Ordemajna ddiskutew il-proġett tal-Gvern li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u ilma. Fl-istess jum għażar ukoll Arms Limited fejn kellu laqat ma' Chairman Eżekuttiv Wilfred Borg. Il-Ministru Mizzi staqsa dwar is-sistemi li jintużaw brabta ma' ħruġ tal-kontijiet tad-dawl u ilma kif ukoll dwar l-smart metering. Żjarat oħra li saru fil-jiem ta' wara mill-Ministru Konrad Mizzi kienu fil-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u anke fl-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. Fl-laqgħa li kellu mal-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Mark Muscat, il-Ministru Mizzi tkellem dwar l-opera tal-kumpanija kif ukoll dwar il-pjan tal-Gvern għal konservazzjoni tal-ilma. Waqt li fil-laqgħa mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Riżorsi Anthony Rizzo, il-Ministru Mizzi ddiskuta ir-regolamentazzjoni u l-politika li se tkun qed tiġi adottata minn dan il-Gvern.